Sassajf li ġej pajjiżna se jkun kapaċi jipproduċi 7 miljun metru kubu tal-ilma trattat fis-sena. Dan permezz tal-estensjoni ta' 3 impjanti tal-Korporazzjoni ta' Servizzi tal-Ilma mifruxa madwar pajjiżna. Ix-xogħol fuq dan beda f'Settembru 2014. Iltqajna mal-inġinier Paul Mikallef l-estensjoni l-ġdida tal-impjant f'Tabarkat li spjegana dwar il-proċess ta' trattament tal-ilma li se jsir permezz tal-makkinarju l-ġdid. Naqbdu l-ilma dak li delħin qed nitfu l-baħar. Naqbduh, nadduh minn fażi ta' ultrafiltration minn ġewwa membrani, mbagħad nadduh minn membrani ta' reverse osmosis desalination biex innaqsu s-sanità li hemm fil-ilma. U bat l-aħħar fażi hija dak li ngħidu advanced oxidation process nadduh minn ultraviolet lamps u hydrogen peroxide. Dan huwa proċess simili għal dak li jsir fl-impjant ta' Sant'Antnin, madankollu Mikallef sostna li l-prodott finali se jkun ferm aħjar. Dan se jkun avvanz kbir, ġifieri pratikament ħanaqbdu l-ilma li delħin qed tipproduċi Sant'Antnin għax l-ilma li jipproduċi l-impjanti li għandna llum. Ħnadduh minn dal proċess u ħajġi ħafna itjeb minn dak li llum ovvjament qed jipproduċi Sant'Antnin. Id-distribuzzjoni tal-ilma tibqa' ssir minn dan l-impjant, bid-differenza tkun li l-ilma huwa ta' kwalità aħjar. L-impjant ta' Sant'Antnin eventwalment se jtiġi hemmhekk hub ta' distribuzzjoni kif hija llum fin-naħa t'isfel ta' Malta u allura il-reġun tan-nofsinhar ta' Malta se jkollu garanzija illi se jkollu ilma ħafna aħjar mill-lum qed jintuża għall-istess għanijiet, jiġifieri fl-industrija kif ukoll għall-irrigazzjoni fl-agrikoltura. Dan il-proċess se jsir ukoll għall-ewwel darba fin-naħa ta' fuq ta' Malta permezz timpjant fil-limiti tal-Mellieħa u kif ukoll f'Għawdex permezz timpjant fil-limiti ta' Insielem. Ix-xogħol fl-impjant b'investiment ta' 22 miljun euro wasal fl-aħħar fażijiet tiegħu. Wasal il-makkinarju ġi ppożizzjonat f'postu biex issa ħajbda t-tieni fażi li huwa l-installazzjoni biex eventwalment nagħmlu commissioning u nistartjawh. Nisperaw qabel is-sajf li ġej. Bekk ma jibqgħux jintilfu miljuni ta' litri t'ilma li potenzjalment jistgħu jmorru għall-użu siewi. Iżda din mhijiex l-unika miżura li qed jieħu l-Gvern fil-qasam tal-konservazzjoni tal-ilma, kif spjega il-Ministru Konrad Mizzi. Tul l-aħħar sentej ħdimna ħafna. Issa din is-sena se nibdew biex ngħidlek naraw ir-riżultati. Se jkollna numru ta' inizjattivi u waħda minnhom se jkun dal-prodott ġdid li huwa New Water ilma ġdid. X'inhu dal-ilma ġdid? Dan huwa ilma li qabel kien dranaġġ li aħna bħala gvern konna u bħala Water Service Corporation konna nadduh minn proċess innatfuh u narmuh il-baħar. Issa minflok narmuh il-baħar dal-ilma se nadduh minn proċess ġdid li jgħidu polishing. Permezz ta' dal-proċess dal-ilma se jiġi ta' kwalità tajba.